Skulturi fuq stil barok li morru lura s-seklu 17 instabu taħt 7 pilastri li hemm fil-Knisja dedikata li twelid Tomna Marija fl-Isla. Kien waqt xogħlijiet strutturali fil-Knisja fit-23 ta' Jannar li għadda li l-ħaddiem għandunaw b'dawn il-biċċiet ta' skultura taħt pilastru minnhom. Hawn il-parroċċa tal-Isla talbet għall-għajnuna professjonali u finanzjarja bil-Gvern iwieġeb immedjatament għal din is-sejħa. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu nataw dettalji dwar kif se jkunu qed jitkomplew ix-xogħlijiet fuq is-sit biex ikun żgurat l-aqwa metodi ta' preservazzjoni kif spjegat aħjar il-perit Mirejl Fstadni. Nafu wkoll li fi żmien il-gwerra parti mill-Knisja ġarfet u għalhekk mhux kullimkien jinstab dan it-tip ta' skultura. Li qed nagħmlu bħalissa huwa li qed nippreparaw ix-xogħlijiet ħassir fil-bidu ġimgħa oħra ħassir kampjun ta' xogħlijiet mill-ħaddiema biex naraw kemm x'tip ta' xogħol hemm, kemm ħandumu biex nikxfu eċetera u xogħol għandu jibda fi żmien ġimagħtejn. Storiċi jgħidu li din l-iskultura ġiet mgħottija mijiet ta' snin ilu minħabba l-biża' li tinxteret il-pesta ma' partijiet tal-iskultura jew inkella minħabba moviment li kien imexxi l-Knisja li kien kontra l-istil barokk. Minħatjaw il-Ministru Joe Mizzi stqar li l-Gvern intervjena biex jisalvagwardja dawn is-sejbiet storiċi li jkumplimentaw il-wirt storiku fil-Kottonera. Il-Ministru qal li x-xogħlijiet se jsiru fuq tul ta' żmien sakemm l-esperti jikkonfermaw li jistgħu jkomplu jħaffru mingħajr ma jagħmlu ebda ħsara.